Marzu Marzellu għadda wkoll u aħna rġajna għaw xar f'minuti biex inżommu l-appuntament tagħna magħkom għal kull xar bl-aħbarijiet li diġà għaddew f'dan ix-xar. Bażikament ftaħna x-xar bi il-proġett ta' Kastilja. Kastilja ġiet żbarazzata mis-siġar, ġiet żbarazzata mill-monumenti u ir-roundabout u issa se nagħmlu post għal iktar spazji fil-belt. Bażikament il-proġett jidher sabiħ, il-proġett diġà beda għax f'Novembru jrid ikun lest peress li f'Novembru waslet l-aħbar ukoll li ġejja ir-Reġina fostna. Marzu ġab miegħu ħafna u ħafna inċidenti. Inċidenti ta' traffiku, inċidenti ta' qtil, inċidenti li ovvjament imlew dan ix-xahar. Ftit minnhom huma mara ta' 69 sena miswieqi ġiet involuta f'inċident ta' traffiku, Awċi ta' 42 sena ħabat bil-karozza tiegħu fil-Viktorja, mar oħra kienet f'stat kritiku, f'kondizzjoni kritika wara ħabta li seħħet ġo Birkirkara, 3 min-nies imweġġajn f'head-on karozzi daħlu ġo xulxin ġewwa in-Naxxar u mbagħad waqa' saqaf ġewwa Taslima, weġġa' raġel ta' 64 sena u kellna murder ġewwa San Pawl il-Baħar biex inkomplu naqdu l-kejk ta' l-inċidenti. Mara ta' 36 sena ġiet maqtula b'daqqiet ta' sikkina mingħand Libjan u lejn l-aħħar tax-xahar raġel ġie sparat ġewwa San Blas, Raymond Caruana ġie sparat ġewwa San Blas u ovvjament l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Dax-xahar għalkemm ħafna nies ikunu u jarawhom kuljum, imma dax-xahar kellna l-opportunità biex naraw l-eklissi wkoll. Kellna partial eclipse fuq il-gżira tagħna. Biex infakru l-anniversarju mill-ewwel sena ta' meta ġiet aċċettata id-dritt ta' Civil Union, ġiet misbuha zebra crossing bil-kuluri rainbow zebra crossing ġewwa il-Florjana. Fl-aħħar wara ħafna snin nistennew ingħalqet il-Power Station tal-Marsa. Il-Power Station tal-Marsa li inna nħallsu multi lill-Unjoni Ewropea ħafna snin issa ġiet magħluqa. U taqtawx qalbkom l-interconnector wasal fi stat ta' testing. Qed nittestjaw wasal fi stat finali kemm nagħmlu naqra rtokki u l-interconnector jibda jaħdem. Parentesi ċkejkna, dan ix-xahar ta' Marzu kien xahar qabel l-elezzjoni. Allura kull jum preċiż kien qed ikollna xi żvilupp ġdid, xi proġett ġdid, xi investiment li se jħalli dal-pajjiż mimli fjuri u blanzun. U għalhekk din issa ormai drajniha li x-xahar qabel l-elezzjoni jibdew ħirġin dawn l-affarijiet li huma tajbin imma jkunu tajbin iktar jekk ovvjament jiġu attwati u jiseħħu. Kif semmejna l-elezzjoni, din l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali qed il-Gvern qed jieħodha b'impenn kbir ovvjament għax hija l-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali qabel l-elezzjoni ġenerali, allura biex dak li jkun jittestja fejn qiegħed din l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali li se hemm parteċipanti nofs Malta qed jieħduha ħafna bis-serjetà. Apparti l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali hemm l-elezzjoni hemm ir-referendum abrogattiv kontra jew favur il-kaċċa fir-rebbija. Bażikament kemm l-IVA u kemm il-le qed jagħmlu il-punti tagħhom. Dan ix-xahar kellna abbuż verbali mill-kaċċaturi kontra ix-shout Spring Hunting Out u ħarġet ukoll li jekk ir-referendum jerbħuh tal-IVA 3 ijiem biss wara ir-referendum jiftaħ is-season tar-rebbija.
Sal-aħħar tħarriġ mill-Malta Today jidher li il-moviment tal-le, il-moviment tax-xawt qiegħed 7 punti vantaġġ mill-moviment tal-IVA. Iżda dan ovvjament ma jfisser xejn, dan huwa biss survey biex dak li qed jiġi mistħoq fis-survey jiġi attwat, kulħadd irid joħroġ jivvota. Iktar ma joħorġu jivvotaw nies, iktar hemm ċans li l-votazzjoni tkun ħelti. Issa tivvota iva jew tivvota le huwa dritt u dover tiegħek li toħroġ tivvota fil-11 ta' April. Aħna x-xahar li ġej f'April ovvjament ngħidulkom ir-riżultat kif mar. Dik fuq il-kaċċa u hemm ngħaddu għall-aħbarijiet internazzjonali. Kien hemm mużew attakkat ġewwa t-Tunezija, 19 huma mejta, 19 persuna mejta, u mbagħad fil-Yemen kellna attakk suwiċida fejn ħalla 137 persuna mejta u lejn l-aħħar tax-xahar ajruplan tal-German Wings jikkraxxa fuq l-Alpi fi Franza. Ovvjament għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet meta tinstab il-kaxxa is-sewda. Aħbar internazzjonali stroke Maltija huma dawk il-famuż Swiss Leaks. F'dan ix-xahar ħareġ li Nino Zammit jgħidilna li kellu xejn inqas minn 3.2 miljuni, ovvjament 3.2 million US dollars ġew account minnhom, u Rejbu Ġejja li huwa bniedem attiv fil-Partit Nazzjonalista ħareġ ukoll għall-elezzjoni tal-lider tal-istess partit jgħidilna li hemm 629 million US dollars imma mhumiex tiegħu u da bniedem li wieħed irid jemnu mhumiex tiegħu. 6 to 9 million hemm qegħdin f'isem il-kumpanija tiegħi imma mhumiex tiegħi, m'għandix naqsam magħhom. Il-festi li ċċelebrajna f'dan ix-xahar huma kienu Jum il-Mara, mbagħad iċċelebrajna l-festa ta' San Patrizju fil-Furjana kif ukoll f'San Ġiljan saru xi attivitajiet ukoll. Il-festa ta' San Giuseppe kienet festa pubblika wkoll it-19 ta' Marzu, it-temp kien sabiħ ħafna u r-rabtin tawna festa mill-isbaħ, u fil-31 ta' Marzu l-aħħar jum ta' Marzu iċċelebrajna Jum il-Ħelsien. Il-President Emeritu Ugo Mifsud Bonnici joħroġ l-autobiografija tiegħu, dik kienet aħbar importanti fix-xahar ta' Marzu, u it-temp ħareġ li frar kien l-iktar xahar imxarrab u mudlam sewwa, u Marzu għalkemm bdiet ir-rebbija ifimni it-temp kif tistgħu taraw għadu ċlampu. Imma da ma jfisser xejn, kellna xi ġranet sbieħ tax-xemx, imma iktar ma noqorbu lejn is-sajf iktar aħna nistennew dak it-temp sabiħ. Jiena nfakrukom li għandna l-Facebook page ta' Xahar f'Minuti, kemm tagħmlulna like u ovvjament issegwu xi aħbarijiet anka matul ix-xahar. Jiena min-naħa tiegħi ma fadalli xejn għal dan ix-xahar, aħna hawnhekk peress li t-temp naqa' ċlampu ksaħna ftit u issa immorru nieħdu dak il-kafè ċkejken u tajjeb. Sax-xahar li ġej narawkom fejn sejrin, fejn titmur għal tazza kafè tajba, mhux il-Premier, saħħiet.